Inselmilkom jien Jerome Caruana Ċilja u nilqakom għal programm News Desk Analiżi Politika live fuq Radio 101. Il-programm tal-lum it-tnejn l-ewwel programm għal din il-ġimgħa, fil-programm tal-lum ħajkolli l-ewwel kandidat għall-elezzjoni li twassal ukoll għall-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista kuljum sal-ħamis ħajbda jkolli wieħed mill-erba' kandidati għal din l-elezzjoni. Kif diġà spjegajt fi programmi sussegwenti il-sekwenza ta' kif se jkunu intervistati il-kandidati intażlet bil-polza mill-Uffiċċju Informazzjoni fil-preżenza kemm tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll tal-kandidati infushom. Il-mistoqsijiet ukoll ġew approvati mill-Uffiċċju Informazzjoni. Id-direzzjoni ta' dan l-istazzjon kif ukoll l-Uffiċċju Informazzjoni minħabba anke l-ħin limitat u n-natura tal-programm talbu sabiex ukoll waqt dawn il-programmi biss ma jittieħdux telefonati u SMS anke minħabba l-ħin limitat. Naturalment il-mistoqsijiet se jkunu iffokati biex insiru nafu aħjar lil kandidati u wkoll insiru nafu l-idejat, il-viżjoni tal-kandidati rispettivi. Il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista tal-lum Chris Said. Chris, insellimlek. Insellimlek Jerome, insellem l-semmija kollha ta' Radio 101 u ta' pjaċir tiegħi li nkun hawnhekk għal dan il-programm propju l-ewwel wieħed minn sensiela ta' programmi li se jkun hawn f'dawn il-ġimgħat biex is-semmija jkunu jafu aħjar lill-erba' kandidati lili u l-tliet kollegi tiegħi illi se nkunu qed nikkontestaw għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel mistoqsija minnu Chris Said. M'għandix dubju li s-semmija ta' Radio 101 jafu minnu Chris Said, pero forsi għal dawk li qed jisemgħu il-programm għall-ewwel darba. Jiena miżewweġ lil Linda għandi 3 tfal, Anastasia, Andrea u Benjamin, ngħix in-Nadur Għawdex, għandi 47 sena. Huwa fis-snin kollha li għaddew kont involut bruħi u bġismi fil-politika. Fil-fatt ilni involut fil-politika minna ta' żgħira, minn meta kelli 13-14 sena dħalt fl-ewwel kumitat tal-MZPN fil-lokalità tiegħi tan-Nadur, wara fl-MZPN ta' Għawdex imbagħad fl-eżekuttiv tal-MZPN f'Malta fil-kumitat sezzjonali għal numru ta' snin, konsolier fil-lokalità tiegħi, sindku għal 9 snin, segretarju parlamentari, ministru, segretarju ġenerali u anka deputat shadow minister fl-oppożizzjoni. U allura ilni involut minna ta' żgħira mhux fil-politika biss, kont involut ukoll f'diversi għaqdiet lokali, għaqdiet marbuta mal-sports, kien żmien sabiħ ukoll meta kont president tal-Gozo Football Association għal madwar 8 snin, fejn tallimt ħafna minn dik l-esperjenza, però kont involut f'numru ta' għaqdiet sportivi, għaqdiet tal-istudenti, fis-sixth form, fis-sekondarja, anke fi żmien li għamilt l-università, u allura fil-47 sena ta' ħajja tiegħi biex ngħidlek missejt ma' kollox, missejt ma' diversi għaqdiet, però b'mod partikolari fil-politika mill-iżgħar livell sal-livell ta' fuq net. U allura kif wasalt issa biex anke tikkontesta kariga daqstant importanti, il-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista? Jerome, ma kienx faċli, jiġifieri wara l-elezzjoni li għaddiet, irrid ngħid li kelli biex ngħidlek battalja fiha nnifsi, battalja illi ta' xi ħaġa tgħidli jew naħa tiegħi tgħidli ibqa' kif int, kwiet, deputat, taħdem ta' avukat, mal-familja, qrib il-familja, però minnaħa l-oħra kien hemm xi ħaġa oħra li kienet qed tgħidli illi il-partit f'dan il-mument għandu bżonn is-servizz ta' nies bħalek. L-aktar biex toffri s-servizz tiegħek biex il-membri tal-partit, il-membri tal-Kunsill Ġenerali u sussegwentement it-tesserati tal-partit ikollhom għażla, ikollhom minn fejn jażlu l-aħjar fiċ-ċirkostanzi biex ikollna l-aħjar kap tal-Partit Nazzjonalista fiċ-ċirkostanzi. U allura għalhekk offrejt is-servizzi tiegħi għaliex nemmen li nista' nikkontribwixxi, nemmen li nista' nidħol għall-isfidi li għandu l-Partit Nazzjonalista bruħi u bġismi kif ngħidu bil-Malti bir-ras. Ma kienx faċli biex nasal għad-deċiżjoni, anzi kienet diffiċli ħafna. Finalment rebaħ eleb dik in-naħa li kienet qed tgħidli offri s-servizz tiegħek. Għaliex jekk jgħaddi ammont ta' snin u inti tħares lura u tgħid
isma jien stajt dakinhar kont ta' servizz, stajt almenu offrejt is-servizzi tiegħi sambat jekk nintażil xewle hija kwistjoni oħra, u allura elbet dak is-sens li għandi noffri is-servizz tiegħi biex il-membri tal-partit ikunu f'pożizzjoni li jistgħu ikollhom għażla u jkunu jistgħu jagħmlu għażla tajba għal kap tal-partit. Malli ddeċidejt irrid ngħid li sibt il-backing totali tal-mara tiegħi u tal-familja tiegħi illi again jafu illi din se nkun qed nidħol għal responsabilità kbira, għal peace kbir, jafu illi se jkolli ħafna inqas ħin jekk niġi magħżul jien kap tal-partit se jkolli ħafna inqas ħin mal-familja, però rrid ngħid illi il-mara u tfal tawni il-backing totali tagħhom u dan allura għamilli l-ħajja ftit iżjed faċli. Irrid ngħid ukoll li qabel ħabbart li jien se nkun qed nikkontesta l din il-kariga, iltqajt mal-kap tal-partit Simon Busuttil fejn iddiskutejt miegħu u rejtu li jekk hu kellu li kien ħsieb li jerġa' jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu jien ma kontx inħabbar li se nikkontesta għaliex fl-opinjoni tiegħi kienet li jekk il-kap kellu jiddeċidi li għandu jkompli fil-kariga, kellu jkollu il-backing totali tiegħi bħala membru parlamentari tal-grupp parlamentari. Però l-kap assigurani li d-deċiżjoni tiegħu kienet deċiżjoni finali, deċiżjoni li ħabb serenità u li kien ilu liħa wkoll, u allura jien minn hemm il-qudiem ħabbart li kont se nitfa' nomina u minn hemm bdiet ħidma ma taqta' xejn ta' kuntatt kontinwu mal-membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll it-tesserati tal-partit. Biex ngħid hekk dħalt fl-arena għal din il-tellieqa, dritt ngħid hija tellieqa bejn kollegi, tellieqa bejn 4 persuni li qed joffru s-servizz tagħhom lill-Partit Nazzjonalista u minn hawn insellmilhom, nirringrazzjahom lill-Alex, lill-Frank u lill-Adrian li huma wkoll ġew il-qudiem biex joffru s-servizz tagħhom bħala kap tal-partit, joffru s-servizz tagħhom fl-ewwel pass biex jintażel il-kap tal-partit illi allura qed nagħtu għażla lit-tesserati tagħna lill-membri tal-Kunsill Ġenerali għażla biex huma jkollhom ikunu jistgħu jażlu l-aħjar fiċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom lil min imexxi lil dan il-partit għas-snin illi ġejjin. Ma kinitx deċiżjoni faċli meta nħares lura f'dawn il-ftit ġimgħat issa li ilni li ħadd din id-deċiżjoni, nħares lura b'sodisfazzjon, naħseb li għamilt deċiżjoni tajba għaliex fil-kuntatti li qed ikolli mal-membri tal-partit qed jimlewni b'sodisfazzjon għaliex qed nara kemm għandna nies fil-partit li verament iħobbu lil dan il-partit u verament iħobbu lil dan il-pajjiż, verament għandhom għal qalbhom il-partit u jemnu li permezz ta' dan il-partit nistgħu nkomplu nagħmlu ħafna ġid lil dan il-pajjiż kemm mill-oppożizzjoni u ħafna aktar meta nerġgħu ningħataw il-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi. Chris, x'kienu l-ikbar suċċessi tiegħek fil-politika? Jina kif spjegajtlek ilni involut fil-politika għal diversi snin, iktar minn 30 sena, jekk kien hemm diversi okkażjonijiet li tawni sodisfazzjon kbir. Żmien partikolari li tani sodisfazzjon kien iż-żmien li kont sindku tal-lokalità tiegħi. Jien għamilt 9 snin sindku tal-lokalità tiegħi, ikkontestajt 3 elezzjonijiet mill-kariga ta' sindku, 3 elezzjonijiet lokali. F'dak iż-żmien fimt aħjar l-aspirazzjonijiet tan-nies tal-lokalità u kemm importanti li tkun qrib kull familja, kull persuna fil-lokalità. Dik għalmetni li anke fil-politika nazzjonali l-importanza li nkunu qrib kull familja. U allura Jerome kien għalhekk li jien ħabbart ftit tal-ġranet ilu l-importanza li nerġgħu nintroduċu l-street leaders fil-partit. Kellna sistema ta' street leaders li kienet qed taħdem tajjeb fi żmien it-tmeninijiet, id-disajnijiet. Hija ħasra li żarmajnija. Il-Partit Laburista ikkopja s-sistema li kellna aħna u ipperfezzjona.
Għandna bżonn li fi żmien qasir nerġgħu indaħlu din is-sistema li tatina swaba flimkien mal-kumitati sezzjonali iktar organizzati, imma tkun sistema li tatina is-swaba tagħna f'kull lokalità, f'kull triq, f'kull lokalità, f'kull kantuniera. Li permezz tagħha nkunu nafu x'inhuma l-aspirazzjonijiet ta' kull familja u ta' kull persuna f'kull familja biex imbagħad inkunu nistgħu nifmu x'inhuma dawk id-diffikultajiet u l-aspirazzjonijiet u nirrispondu, mhux nifmu biss u nisemgħu, imma nirrispondu b'soluzzjonijiet. U allura l-importanza li jerġa' jkollna din is-sistema. Dak kien żmien sabiħ, żmien ta' sodisfazzjon kbir fejn fimt u tallimt din il-ħaġa. Rrid ngħid ukoll Ġerome li f'dak iż-żmien fl-elezzjonijiet li kontestajt flimkien ma' sħabi fil-lokalità tiegħi tan-Nadur, fin-Nadur kien l-uniku lokalità fejn il-Partit Nazzjonalista kien iżid il-voti b'5% jew iżjed minn elezzjoni għall-oħra. Meta fil-pajjiż kollu il-partit kien qed inaqqas il-voti u kienet il-lokalità tan-Nadur u forsi xi lokalità oħra fejn konna qed inżidu l-voti. U dik turi allura li l-mod kif konna qed naħdmu jien u sħabi f'dik il-lokalità kien qed jintlaqa' tajjeb min-nies għax konna qed nifhmu nerġa' ngħid il-bżonn ta' kull familja, l-bżonn ta' kull persuna fil-lokalità. Imbagħad kien hemm iż-żmien dritt wara meta ġejt elett fil-Parlament u l-Prim Ministru mill-ewwel afdali segretarju parlamentari fl-uffiċċju tiegħu. Segretarju parlamentari li fil-bidu kont responsabbli mill-Kunsilli Lokali u mid-dialogu soċjali. Żewġ oqsma fil-Kunsilli Lokali tallimt meta kont responsabbli mill-Kunsilli Lokali bdejt immur fi żjarat fil-lokalitajiet. Żjarat spissi f'kull lokalità madwar Malta u Għawdex u hemmhekk tallimt dwar kemm importanti li inti tkun fost in-nies. Kont segretarju parlamentari li tallimt din il-ħaġa u għax tallimt din il-ħaġa Ġerome qed nagħmel promessa li jekk jien inkun kap tal-Partit Nazzjonalista, waħda mill-wedi li qed nagħmlu li tal-inqas darba fil-ġimgħa jien naħdem ġurnata sħiħa minn każin fil-lokalitajiet tagħna. Ġurnata sħiħa fejn jien inkun available għan-nies ta' dik il-lokalità, ikolli laqat man-nies, immur niltaqa' ma' laqdiet ta' dik il-lokalità, niltaqa' mal-kunsill lokali ta' dik il-lokalità, niltaqa' wkoll mal-kumitat sezzjonali tagħna f'dik il-lokalità u anke nżur familji f'dik il-lokalità. Din tallimta miż-żmien li jien kont segretarju parlamentari responsabbli mill-kunsilli lokali. F'dak iż-żmien kont ukoll responsabbli mid-dialogu soċjali. Kont l-ewwel segretarju parlamentari l-ewwel biex ngħidlek Ministru responsabbli minn dan il-qasam. Fil-fatt meta twaqqaf fl-2008, ħafna nies bdew jistaqsu ma xi tfisser segretarju parlamentari għal konsultazzjoni pubblika. U kien żmien fejn ġabni fil-qrib ma laqdiet tagħna, kien ġabni fil-qrib mal-imsieħba soċjali, ħdim tal-5 snin mal-Musec, erġajt waqqaft il-Musec, ħdim tal-5 snin mal-MCSD u ma dawk kollha li jiffurmaw l-MCSD, kienu 5 snin illi ħaddimt l-arma tad-dialogu soċjali, l-arma li daħħal f'dal pajjiż Edifen Akadami, id-dialogu li jimbaġġi tipperfezzjonata ma' snin u biddilnija fid-dialogu soċjali, dialogu mal-imsieħba soċjali, dialogu mas-soċjetà ċivili. Irrid ngħid li hemmhekk tallimt kemm importanti li jkollna dialogu miftuħ ma' dawn kollha. U s-soċjetà tagħna mhix iffurmata biss mill-Chamber of Commerce, mill-unions, mill-Malt Employers Association, etc. Is-soċjetà tagħna għandha awsalla sħiħa ta' qdiet lokali illi l-Partit Nazzjonalista sfortunatament tilef il-kuntatt magħhom. U allura xi ħaġa oħra li jien nipprometti illi hija importanti ħafna li aħna nwettqu hija li jkollna sistema fejn ikollna kuntatt ma' laqdiet kollha, laqdiet tal-festi, laqdiet soċjali, laqdiet tal-isports. Mijiet anzi eluf ta' qdiet li għandna f'pajjiżna li fihom hemm. Kus tista' tgħid is-soċjetà kollha Maltija wawċija. Hawn xi Malti wawċi li jew xi ħadd mill-familja tiegħu mhux involut f'xi għaqda tal-festa, tal-knisja, tal-isports soċjali. Naħseb li kulħadd b'xi mod jew ieħor huwa involut jew għandu lil xi ħadd qrib tiegħu li huwa involut f'xi waħda minn dawn l-għaqdiet. Irridu nerġgħu nikkonnettjaw ma' dawn l-għaqdiet u din tallimta miż-żmien li jien għamilt responsabbli mid-dialogu soċjali. Imbagħad kien hemm żmien ukoll ta' segretarju ġenerali. Ma kienx żmien faċli, imma kien żmien li tani sodisfazzjon. Ġerome, 4 snin ilu
ma kienx hawn folol biex jidħlu għar-responsabilità ta' segretarju ġenerali għax il-partit kien imdendel fuq ħajta u kulħadd kien jaf li kienet sitwazzjoni prekarja ħafna. Jien ma bżajtx mill-isfidi u ġejt il-qoddim biex noffri s-servizzi tiegħi bħala segretarju ġenerali u għamilt sentejn fil-kariga ta' segretarju ġenerali kelli nieħu deċiżjonijiet importanti ħafna, għamilt sentejn senza interessi, għamilt sentejn fejn rajt il-ġenwinità tal-ħaddiema tal-partitu tal-medja tagħna li flimkien għamilna sagrifiċċji biex poġġejna dan il-partit u l-medja tiegħu fuq pedamenti sodi. Ma jiddispjaċini xejn għaliex salvajna il-partit flimkien bil-ħidma tagħna salvajna xi ħaġa li kienet kważi imdendla bħajta. Meta nħares lura anke dawk is-sentejn tallimt u ġabuni fil-qrib ħafna tal-membri tal-partit. Kelli l-okkażjoni li naħdem mal-kumitati sezzjonali illi taw l-enerġija kollha tagħhom biex jenuni insolvi l-problemi illi kellna. Ħdimt mill-qrib anke mat-tesserati mal-membri tal-Kunsill Ġenerali biex għamilna tibdiliet importanti fl-istatut u nista' nibqa' nsemmi, però forsi sodisfazzjon partikolari li kelli bħala segretarju ġenerali kien meta kont responsabbli mill-bidu sal-aħħar mill-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tal-2015. Dakinhar jiena l-estejt l-istrateġija kont responsabbli mis-sejbin tal-kandidati, mit-tħaddim tal-istrateġija u billi nġib flimkien lid-deputati, lill-kandidati, il-kumitati sezzjonali, il-ferat, il-dawk kollha li huma involuti fil-partit biex jagħtu s-sem tagħhom. U għax kellna strateġija ċara, għax konna nafu fejn irridu naslu, għax ħdimna flimkien, għax kulħadd ġibet l-istess ħabel, ġibna r-riżultat. U f'dik l-elezzjoni kellna 4 miri illi nirbħu numru ta' konsuliera ġodda f'San Ġiljan, f'Birzebbuġa, f'Santa Luċija, f'Ħalkirkop, illi ma nħallux il-Labor jirbħilna lokalitajiet fejn kien qed jattakkalna, niftakar is-Siġġiewi, li nirbħu l-ikbar żewġ lokalitajiet li kellhom l-elezzjoni f'dak ir-round, il-Mosta u San Pawl il-Baħar, u li naqsu d-distakk. Għaddiet l-elezzjoni u għax il-membri kollha tal-partit kienu f'liema saf kienu ġibdu l-istess ħabel għax ħdimna flimkien l-4 miri il-ħaqnijom. U hekk nagħmel, hekk irrid naħdem jekk jien inkun magħżul bħala kap ta' dan il-partit. Illi rrid nimmotiva il-membri ta' dan il-partit, impoġġilhom motivazzjoni qudiemhom, nġibhom jaħdmu flimkien biex nġibu r-riżultati. U jekk naħdmu flimkien, ir-riżultati jiġu. Chris, però ssibbi min jgħid li il-Partit Nazzjonalista għandu iwarrab dak kollu illi sar u jbiddel kollox. Taqbel ma dan l-argument? Il-Partit Nazzjonalista għandu ħafna tajjeb. Jien li ħdimt f'dan il-partit għal numru ta' snin fil-livelli kollha kif diġà spjegajtlek Jerome, bdejt minn kumitat sezzjonali tal-MZPN meta kelli 14-13 sena, naf kważi il-partit bajnejja magħluqa. Nista' ngħid li l-partit nafu inside out. U għax naf il-partit inside out, naf li hemm ħafna tajjeb f'dan il-partit. Dal-partit għandu eluf ta' nies ġenwini jimmilitaw fih. Nies li iħobbu l-dal-partit għax jemnu li permezz ta' dan il-partit dan il-pajjiż jista' jimxi il-qudiem. Allura Jerome nkunu boloħ jekk it-tajjeb li għandna f'dan il-partit inwarbuh sempliċement biex ngħidu nibdew mill-ġdid. Le, dal-partit m'għandux bżonn jibda mill-ġdid, dal-partit għandu 140,000 ruħ li jażlu lilu fl-aħħar elezzjoni ġenerali, dal-partit għandu bażi ta' nies li jimmilitaw fih f'kull settur, fil-ferrat, fil-kumitati, f'kull settur tiegħu, fil-Kunsill Ġenerali bħala kandidati, deputati, ħaddiema fil-partitu, fil-medja. Il-maġġoranza kbira ekstravaganti ta' dawn huma kollha nies ġenwini illi jekk ittihom biex jaħdmu u timmotivhom biex jaħdmu se jagħtuk ir-riżultati. Però għax naf il-partit sew ukoll, naf ukoll fejn huma d-difetti Jerome, naf ukoll fejn huma l-problemi, naf ukoll dawk il-ftit nies li qegħdin fil-partit mhux biex il-partit jimxi l-qudiem u biex inġibu l-pajjiż il-qudiem, imma biss dwar qegħdin hemm biex jaraw x'ħajakkwista huma, jew kif se jimxu l-qudiem huma. U allura għaliex jien ħdimt f'kull livell fil-partit,
Jien qiegħed f'pożizzjoni li jekk niġi magħżul kap tal-partit mill-ewwel ġurnata nibda l-ħidma tiegħi mill-ewwel billi nsaħħaħ it-tajjeb, nibni fuq it-tajjeb li għandna, nimmotiva n-nies ġenwini li għandna u nibda nindirizza fejn għandna l-problemi. Kif ngħidu bl-Ingliż, I can hit the ground running. M'għandix bżonn żmien u learning curves f'dan il-partit, m'għandix bżonn honeymoon periods f'dan il-partit, imma nista' nitlaq mill-ewwel u dal-partit m'għandux żmien x'jitlef. Iż-żmien għaddej, leġislatura għalkemm tidher ta' 5 snin malli tibda għaddejja tibda tonqos u tiskanta kif tgħaddi. Għandna wkoll test elettorali importanti ħafna fl-2017. Inqas minn sentejn oħra, il-pajjiż se jivvota f'żewġ elezzjonijiet nazzjonali. Hija l-ewwel darba li se ssir għaliex għax se jkollna elezzjoni tal-Parlament Ewropew u elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Malta u Għawdex kollu. Hija l-ewwel darba li se jkollna żewġ elezzjonijiet nazzjonali flimkien. Il-Partit Nazzjonalista jrid ilesti u jkun lest tal dawn l-elezzjonijiet billi jkollna l-kumitati sezzjonali ippreparati, hemm tibdil li jrid isiru wkoll fil-kumitati sezzjonali, diġà semmejt is-sistema tal-street leaders, is-sistema tad-data tagħna li trid tinbena mill-bidu u li din trid tinbena permezz ta' street leaders, permezz tal-kumitati, permezz ukoll tal-kandidati. Rridu nsibu madwar 550 kandidat biex jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Mhux biċċa xogħol faċli. Trid tibda from day one biex ikollna dawn il-kandidati qed jaħdmu fil-lokalitajiet kollha u lura f'Malta u Għawdex kollha. U permezz tagħhom ukoll ikollna sistema kif naslu f'kull dar. Hemm ħafna xisir. U għax hemm ħafna xisir fi żmien qasir, jien qed nersa għal din l-isfida qatt ma qataw li qalbi, tajtek eżempju ta' 4 snin ilu meta dħalt għal kariga ta' segretarju ġenerali bħallum 4 snin, is-sajf ta' 4 snin ilu kien sajf fejn konna qed naħsbu li d-dinja se taqa' fuqna f'dan il-partit. Tant kien hawn problemi fl-ewwel 3 xhur 4 xhur illi dħalt illi tibda tgħid minn fejn se nibda. Imma x'bdejna nindirizzaw problema, poġġejna l dal-partit fuq pedamenti sodi, fadal xisir, fadal affarijiet li jridu jitranġaw, imma jien perswas illi bl-esperjenza li ksibt matul is-snin fid-diversi livelli nista' nerġa' nirrepeti Jerome, inżomm it-tajjeb, insaħħaħ it-tajjeb, nibni fuq il-ġenwinità tal-eluf ta' nies li għandna fil-partit li jħobbu dal-partit u jħobbu dal-pajjiż u nibda nindirizza, nirranġa, insaħħaħ, nibdel fejn għandna l-problemi u fejn għandna d-difetti. Għal-minadu kif naqat magħna issa inti qed tisma' News Desk, analiżi politika live fuq Radio 101 flimkien miegħi Jerome Caruana Cilja, il-mistieden illum huwa Chris Said, kandidat għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Chris, diġà semmejt uħud minnhom, però fil-konkret x'qed tipproponi jekk tkun kap tal-Partit Nazzjonalista? Jerome, jekk inkun kap tal-Partit Nazzjonalista, hemm ħafna u ħafna xogħol xisir, hemm ħafna xogħol fl-organizzazzjoni tal-partit, diġà semmejt uħud minnhom. Nhar il-Sibt li għadda mill-press conference u semmejt żewġ punti importanti oħra. Nista' nirreferi għalihom fil-qosor. Waħda minnhom hija li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit ma jibqax jiġi magħżul mill-Eżekuttiv, jiġifieri minn 80 persuna jew ftit iżjed, imma jibda jiġi magħżul mill-Kunsill Ġenerali. Kunsill Ġenerali li huwa ffurmat minn iktar minn 1400 persuna. U allura hemmhekk nagħtu iktar poter lil Kunsill Ġenerali biex jażel waħda mill-iktar karigi importanti fil-partit tagħna. Fil-partit tagħna l-kariga ta' Segretarju Ġenerali hija kariga importanti ħafna illi ovvjament naf kemm importanti wkoll għaliex okkupajta għal sentejn, naf ir-responsabilità li għandu is-Segretarju Ġenerali. U dik hija waħda mill-proposti li qed nagħmel. Diġà semmejt il-proposti tal-street leaders, il-kumitati kif se nimmotivawhom, laqat mat-tesserati niltaqa' ma' 1000 tesserat fix-xahar billi nagħmel 5 laqat fix-xahar ta' satejn il-waħda fejn nistieden 200 tesserat għal kull laqa. Li jkollhom l-opportunità fil-magħluq mingħajr media li jiddiskutu mal-kap tal-partit dak kollu li jridu, open agenda, biex hemm inżommu l-link ma' aktar minn 20,000 tesserat illi għandna li nittama li nżiduhom fix-xhur u fis-snin illi ġejjin. Hemm ukoll il-proposta dwar l-Elkom. L-Elkom hija għal min ma jafx il-kummissjoni li tieħu ħsieb l-elezzjonijiet. Din trid tissaħħaħ. Aħna rridu nkunu preparati għall-elezzjonijiet. Aħna qegħdin hawn biex niġġieldu elezzjonijiet u biex ninataw il-fiduċja f'elezzjonijiet. Mela jrid ikollna organizzazzjoni perfetta fl-elezzjonijiet.
U allura għamilt proposti kif nistgħu insaħħu l-elkom, kif l-elkom tkun rappreżentata fis-saffi kollha tal-partit, fil-Kunsill Ġenerali, fl-Eżekuttiv, kif ikollna bord tal-elkom magħżul mill-Eżekuttiv, u r-responsabiltajiet li għandu jkollha l-elkom, mhux biss il-ġurnata tal-elezzjoni, imma d-data, ir-riċerka, is-surveys u affarijiet oħra li jistgħu jsiru mill-elkom. Hemm numru ta' proposti, però Ġerom biex fil-qosor nispjega wkoll x'naħseb li huma l-aktar 3 punti importanti għal-partit. L-ewwel għandna nerġgħu nsiru l-partit li jkollu viżjoni li tkun steps ahead minn dak li qed jiġri fis-soċjetà. Hekk konna sa ftit snin ilu. Partit b'viżjoni, steps ahead minn kif qed tiżviluppa s-soċjetà li s-soċjetà tiffollowja b'mod naturali, jissegwi b'mod naturali, mhux b'mod sfurzat, imma b'mod naturali, u għalhekk konna l-għażla awtomatika tal-maġġoranza, mhux b'kombinazzjoni, konna l-għażla awtomatika tal-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi għax kellna dil-viżjoni li kienet il-qudiem u s-soċjetà segwina. Sfortunatament fl-aħħar snin staġnajna, il-viżjoni tagħna staġnat, is-soċjetà bit-tibdil tagħha għaddietna u aħna ġejna nirreaġixxu għal dak li qed jiġri fis-soċjetà. Meta ġejna nirreaġixxu, bdejna nirreaġixxu kultant tard u kultant nafġuha wkoll. Irridu nerġgħu nsiru l-partit fejn il-viżjoni tagħna terġa' tkun steps ahead il-qudiem minn dak li qed jiġri fis-soċjetà. Meta nsiru hekk nerġgħu nsiru l-partit li jkun l-għażla awtomatika tal-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi. Kif? Billi l-ewwel qabel kollox ikollna studju magħmul minn esperti li jrid isir mill-ewwel malli inkun elett kap tal-partit biex naraw li s-soċjetà tagħna kif inbidlet fl-aħħar snin iktar importanti kif se tinbidel kif mistennija tinbidel fil-5 snin, 10 snin, 15-il sena li ġejjin. It-tieni irridu nerġgħu indaħlu fil-partit il-ħassieba, il-grupp ta' ħassieba li jkunu akademiċi, żgħażagħ ħassieba u ħaddiema intelligenti ħassieba. Illi flimkien ikunu qegħdin fejn ma jidrux fil-kwiet imma qegħdin jixprunawna bl-idejat tagħhom. Illi fil-waqt li nirriaffermaw dak li nemmnu fih u din importanti Ġerom, dal-partit irrid jirriafferma dak li jemmen fih. U waħda mill-ewwel affarijiet li nagħmel bħala kap u illi inlaqqa l-kumitati, inlaqqa l-istrutturi kollha tal-partit u nagħmlu diskussjoni biex nirriaffermaw f'dak li nemmnu. Aħna nemmnu fid-dinjità ta' kull persuna, aħna nemmnu fid-drittijiet fundamentali ta' kull bniedem, aħna nemmnu fil-valur tal-ħajja mill-bidu sal-aħħar, nemmnu fil-valur tas-solidarjetà, fil-valur tax-xogħol, fis-sussidjarjetà. Dan kollu Ġerom irridu nirriaffermawh biex kulħadd ikun jaf fejn qiegħed magħna. U m'għandix dubju li dawk li jimmilitaw fil-partit ġejjin minn liema background ġejjin, dan kollu dawn il-prinċipji bażiċi, il-femijiet bażiċi tagħna jaqblu miegħu. Allura, abbażi ta' dan kollu, imbagħad inkunu nistgħu nagħmlu updating tal-policies tagħna li jerġgħu ndaħlu policies ġodda ibbażati fuq il-prinċipji bażiċi tagħna li mbagħad ikunu jistgħu jituna ipoġġuna b'viżjoni li tkun terġa' qabel dak li qed jiġri fis-soċjetà. Meta s-soċjetà tibda tiffollowjana b'mod naturali, mhux b'mod sfurzat, hemm nerġgħu nsiru l-għażla awtomatika tal-maġġoranza. Dak l-ewwel punt, it-tieni punt u t-tielet punt fil-qosor ħafna. L-ewwel, it-tieni punt hu illi aħna rridu nerġgħu nikkonnettjaw mas-soċjetà. Allura s-sistema ta' street leaders imma wkoll sistema ta' kif nilħu laqdiet fil-lokalitajiet u fil-pajjiż. Għandna mijiet jekk mhux eluf ta' qdiet li fl-aħħar snin tlifna l-kuntatt magħhom, laqdiet tal-festi, tal-banet, tan-nar, tal-armar, tal-knisja, laqdiet soċjali, kemm għandna qdiet soċjali jaħdmu fil-qasam tad-diżabilità, fil-qasam tal-persuni li m'għandhomx fejn joqogħdu. Anke laqdiet fil-qasam tal-isports u fuq sma oħra. Dawn irid ikollna persuna fil-partit kważi għal kull qasam li xogħlu jkun li jmur, jitkellem magħhom, jifhem x'inhuma l-problemi tagħhom u jiġu wkoll bis-soluzzjonijiet biex aħna bħala partit inkunu nistgħu nofru is-soluzzjonijiet ukoll għal dawk il-faxex żgħar fis-soċjetà tagħna li meta taqgħodhom flimkien jiffurmaw is-soċjetà kollha. U t-tielet irridu nerġgħu nsiru l-partit li miegħu tista' tasal. Aħna sfortunatament fl-aħħar snin ħadna t-tikketta
Ta' partit li iktar ħassib il-bib imbexxaq jew magħluq milli l-bib miftuħ. Ta' partit li jfittex ix-xara fl-aġina, ta' partit li jrid jimxi mal-punt u l-virgola. Irridu nsiru l-partit li magħna tista' tasal. U nsiru dan billi jkun hemm ħidma kbira mill-kandidati, mid-deputati, billi l-kandidati u d-deputati jkunu wkoll empowered mit-tmexxija tal-partit li jkunu jistgħu jitkellmu u jsibu soluzzjonijiet dment li mhumiex illegali. Għax dak li illegali ma jistax isir. Imma fejn hemm soluzzjonijiet ejja ma noqogħdux infittxu x-xara fl-aġina, ejja ma noqogħdux infittxu l-punt u l-firgola, imma mmorru għas-soluzzjoni, ejja lin nies nagħtuhom is-soluzzjonijiet. U iva jien nemmen Ġerom li jekk aħna nimxu f'din il-linja, semmejt 3 punti minn diversi punti oħra, m'għandix il-ħin biex nidħol fi żjed dettal, nerġgħu nagħmlu l-Partit Nazzjonalista partit imsaħħaħ, partit li jista' jmur jiffaċċja elezzjoni u jġib il-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi. Ħanieqfu għal waqfa qasira ta' riklami ma li niġu lura inkomplu b'intervista ma' Chris Said. Radio 101. That's my Tessie water heater, delivering hot water exactly when I need it. Efficient, reliable, lime scale free, with a dry heating element and built to last with a 5-year guarantee. Tessie, the comfort generation. Tatara Bathrooms, where style meets luxury and where class meets creativity. Tatara Bathrooms, for timeless elegance and outstanding value. Tatara Bathrooms, Rabat. tatarabathrooms.com.mt. Tal-Puzzu, pizza, pasta, grill. Triq George Borch Oliver il-Melliħa. Għal-pizza msajra fil-forn tal-ħadab. Għal-bookings ċempel 27544388 jew 79707755. Tal-Puzzu. Tlifti ċwievet. Illum mhux problema. Ace Service Express ta' ċwievet ta' Birkirkara fejn jagħmlulek kollox mill-ġdid. Jaqduk minn kollox, jiftħulek il-karozza u anke jsewwu jew jiddublikaw ir-remote tal-garaxx. Issa ssibuna wkoll il-fgura, 3 kantunier il fuq mill-gallerija. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq 79497936. Visit us today at Alira Plus Jumbo Store in Nicklin. All outlets are open all day. Dating a Fit ma' Enzo Guzman. Music and intelligence for your life. Kull jum fuq Radio 101 mit-2 sal-ħadd bejn il-ħbieb li Enzo fil-5 ta' filgħodu imbagħad jerġa' jixxandar wara l-10:30 fil-għaxija. Niltaqgħu hawn. Bejn il-ħbieb. Gawdi mill-offerti ta' Trade Fair u tal-Part Exchange li għandhom ir-Ride Deal ta' Bormla. Wasaqt biex tibdel il-fridge, cooker, washing machine, freezer jew xi appliance ieħor? Issa huwa ċans għax ir-Ride Deal mhux talli joħdulek l-oġġett il-qadim b'xejn, imma tal-qadim jagħtuk sa 150 euro. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro meta tibdlu ma' wieħed ġdid. Gawdi minn dawn l-offerti ġenwini tal-Part Exchange u ta' Trade Fair l-Ride Deal ta' Bormla bes jafu jagħmlu. Ride Deal Bormla fil-pjazza ħdejn il-Bank of Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Ride Deal Bormla. The Atrium's FlexiPay scheme. Purchase what you need, buy now and pay later. Drop in at the Atrium. Radio 101. Inselmilkom jien Ġerom Karwana Ċilja nilqakom għal din it-tieni parti tal-programm News Desk analiżi politika tal-lum. Il-mistieden huwa Chris Said li huwa kandidat għal kariga ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Smajna ħafna bil-Power of Incumbency b'mod partikolari anke waqt dan il-programm fejn diversi semmija kellhom l-opportunità li jċemplu u jaqsmu l-esperjenza tagħhom magħna u ma' ħafna semmi oħrajn. X'tagħmel jekk inti tkun kap tal-Partit Nazzjonalista quddiem il-Power of Incumbency? Ġerom, jekk hemm xi ħadd li jaf kif tħaddmet il-Power of Incumbency bl-aktar mod goff, indiskriminat u illegali, huwa jien u sħabi l-kollegi kandidati fuq id-Distrett Għawdex, għax jekk kien hemm distrett fejn il-Power of Incumbency
użawa b'mod qawwi, b'mod illegali kien Għawdex. U allura il-mistoqsija tkun meta qed niltaqa' man-nies, il-mistoqsija li għamlu li tkun imma jekk tkun kap. Ġerom hija proprju l-mistoqsija li qed tagħmilli inti, jekk tkun kap, inti x'tagħmel? Iva Ġerom, jien jekk inkun kap għandi strateġija ċara ta' kif niġġieled il-power of incumbency, ta' kif niġġieled minn issa biex f'elezzjoni oħra din ma tkunx tista' tiġi użata jew ma tkunx tista' tiġi użata b'tant guffaġni. Kif? Għax ikun hemm jgħidlek imma kif. L-ewwel ħaġa se nsemmi 4 punti, m'għandix iċ-ċans insemmi kollox imma 4 punti importanti minn din l-istrateġija. L-ewwel ħaġa li niġbru l-informazzjoni kif intużat. Biex nagħtik eżempju jiena ġbart l-informazzjoni ta' kemm il-ġob ta' f'Għawdex biss fil-xarejn 3 xhur qabel l-elezzjoni. 1200 ġob. Dak ifissru 1200 familja. M'għandix dubju li parti sostanzjali minnhom anke jekk soltu kienu jivvotaw lil Partit Nazzjonalista vvotaw lil Partit Laburista. Transfers bla doċ, transfers mhux vendikattivi f'dawk it-3 xhur. Nitkellmu dwarhom dal-waqt. Imma transfers trid tmur f'post fejn kważi ma tagħmel xejn, mur. Trid tmur post fejn diġà hemm il-full complement imma inti trid tmur hemm, mur. U jekk hemm id-doppju tal-full complement ma jimpurtax, mur hemm. Promotions, rajna. Mela allura l-ewwel ħaġa importanti li rridu nagħmlu u li niġbru l-informazzjoni kollha b'mod nazzjonali. Issa din diġà qed issir sa ċertu punt bil-mistoqsijiet parlamentari li qed isiru, però rid ikollna organizzazzjoni ċentrali fil-partit fejn tiġbor din l-informazzjoni kollha malajr kemm jista' jkun. It-tieni, meta jkollna din l-informazzjoni kollha, nitolbu lill-awtoritajiet, speċjalment l-awtoritajiet kostituzzjonali bħal Public Service Commission, l-Awditur Ġenerali, il-Public Service Commission, l-Ombudsman u anke il-Public Accounts Committee biex jinvestigaw diversi nuqqasijiet li kien hemm, diversi legalitajiet li kien hemm. Allura titlob pereżempju kif sar anke din il-ġimgħa biex nagħti eżempju il-xogħlijiet kollha li jingħataw mal-Wayser fil-ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni, imma hemm ħafna eżempji oħra li jridu jsiru. Hemm ovvjament meta awtoritajiet kostituzzjonali jibdew jinvestigaw, ikun ifisser ukoll li l-ċivil, il-permanent secretaries u d-diretturi li jiffirmaw u awtorizzaw dawn l-affarijiet iridu jwieġbu. Mela allura dawn se jkunu taħt investigazzjoni u meta niġu għal elezzjoni oħra, la darba se jkunu ġew investigati jridu joqogħdu attenti biex ma jerġgħux jagħmlu l-istess affarijiet. It-tielet, irridu nsibu numru ta' każijiet u mmorru bihom għand ta' corrupt practices u mmorru bihom għand il-pulizija biex jinvestigaw. U jien għandi informazzjoni li diġà hemm numru ta' każijiet fejn hemm provi prima faċli li jistgħu jmorru bihom għand il-pulizija biex il-pulizija jinvestigaw u jekk il-pulizija ma jinvestigawx għaliex le immorru għand il-maġistrat inkwirenti biex issir investigazzjoni mill-maġistrat. Ir-raba, billi morru l-Parlament bi Private Members Bill biex dik li kienet konsuetudni, dik li kienet prattika tajba li dejjem tħadmet minn gvernijiet nazzjonalisti minn 1992 sal-2013 tidħol bliġi għaliex aħna forsi ħsibna li kull gvern se jimxi bħalma dejjem mexa gvern nazzjonalista. Jiġifieri li meta tissejjaħ elezzjoni jiġi friżat kollox, ma jingħatawx iżjed promotions, ma jsirux transfers, ma jingħatawx jobs mal-gvern. U ħsibna li kulħadd se jimxi ma' din il-prattika tajba. To be fair, Alfred Sant meta sejjaħ l-elezzjoni fl-1998 mexa ma' din il-prattika. Joseph Muscat u l-gvern tiegħu minkejja li fit-2 ta' Mejju li għadda ħarġu ċirkulari kelma b'kelma bħalma kienet toħroġ qabel kull elezzjoni minn 1992 il qudiem għamel totalment bil-maqlub. U m'għandix għalfejn noqgħod nagħti eżempju għax kulħadd jaf x'ġara f'dan il-pajjiż. U allura il-power of incumbency mhux se taqtali qalbi, se niġġildilha, se jkollna strateġija, se niġġildula bil-qawwa biex nassiguraw li f'elezzjoni ġenerali li ġejja ma tkunx tista' tintuża u jekk tintuża ma tintużax bil-goff u bil-mod illegali kif intużat f'din l-elezzjoni. Permezz ta' dan il-programm jiena jkolli l-opportunità li niltaqa' ma' bosta semmija u niltaqa' mal-esperjenzi ta' dawn is-semmija u sfortunatament jiena ngħid fl-aħħar ġimgħat iltqajt ma' esperjenzi xejn sbieħ ta' persuni li għax huma nazzjonalisti jew saħansitra laburisti li mhumiex tal-qalba ingħataw transfers vendikattivi. Raġel tal-familja ta' 43 sena
sal-ġimgħa l-oħra stess għala diġà t-tieni transfer minn wara l-elezzjoni l-hawn. Żewġ transfers vendikattivi. U allura mistoqsija li nixtieq nagħmellek x'inhi il-pożizzjoni tiegħek dwar it-transfers vendikattivi li għadhom jiena tawsel ġurnata tal-lum. Jien ukoll qed niltaqa' magħhom ġerhom fil-laqat li qed ikolli hija tal-mistħija. Tal-mistħija kif gvern jipriedka li jrid laqda, kif gvern jipriedka mod u jagħmel totalment bil-maqlub. Dawn in-nies qed ibatu. U għax dawn in-nies qed ibatu bija kap tal-partit se jkollhom tarka mhux biss mill-oppożizzjoni u mhux biss bil-paroli ġerhom. Dawn in-nies iridu ntuhom sinjal li d-tbatija tagħhom se tiġi kumpensata. U se tiġi kumpensata mhux biss billi jerġgħu imorru f'post diċenti fil-post fejn kienu jew fil-post diċenti, għax dawn meta jsir hekk 5 snin, 6 snin minn ħajjithom ikunu għaddewhom f'post probabbilment f'xi kamra ma jagħmlu xejn, jew f'post li fejn ikunu umiljati. Anke ħafna minnhom ikunu tilfu ċertu benefiċċji, ċertu allowances li jkollhom fix-xogħol li jkunu qed jagħmlu. Allura jien qed inħares kif dawn in-nies barra li ssir ġustizzja magħhom billi jingħataw post diċenti li xirqilhom fejn jaħdmu, imma wkoll jingħataw kumpens finanzjarju. U li dan il-kumpens ikun ċar minn qabel l-elezzjoni. U m'għandniex nibżgħu ngħidu li dawn in-nies li ġew vittimizzati, li ngħataw vendikazzjoni, se jkunu qed jingħataw kumpens ċar finanzjarju għal dak li jkunu għaddew minnhom. Fl-aħħar mill-aħħar dan ikun għaddihom minnu l-gvern. Allura l-gvern għandu obbligu li jikkumpenshom ta' dak li jkunu għaddew. Iva ġerhom determinat li anke hawnhekk nagħtu sinjal li dal-partit se jaqbes għal dawn in-nies li ġew vittimizzati. Chris, x'tirrispondi lil min jgħid li għaliex il-Partit Nazzjonalista tilef id-distrett ta' Għawdex inti m'għandekx tkun kap tal-Partit Nazzjonalista. Din mistoqsija illi jagħmlu ili diversi nies jiena kif tafu ikkontestajt id-distrett ta' Għawdex, miegħi kien hemm 10 kandidati oħra, għamilna dak kollu li stajna. Naħseb illi ir-raġuni prinċipali tar-riżultat fil-distrett ta' Għawdex kien il-power of incumbency. Ġerhom, il-Partit Nazzjonalista ma tilifx biss id-distrett ta' Għawdex, il-Partit Nazzjonalista tilef il-Għawdex u l-Malta. Tlifna l-Għawdex b'800 vot u tlifna l-Malta u l-Għawdex komplessivament bi kważi 36,000 vot. Għalija hija weġa, għaliex taqt riżultat aħjar. U l-probabilità li kieku ma kienx il-ħidma ta' sħab il-kandidati, inkluż tiegħi, ir-riżultat f'Għawdex b'dak kollu li jagħmlu kien ikun qar milli kien. Jiena ġerhom fuq il-kwistjoni ta' Għawdex apparti il-power of incumbency li diġà spjegajta u diġà għax naf kif intużat għandi metodi kif niġġildula l-elezzjoni ġenerali li ġejja, irrid ukoll illi kien hemm diversi punti oħra mhux il-power of incumbency biss, pereżempju li numru ta' kandidati li kontestaw f'Għawdex instabu tard wisq u allura ma kellhomx l-opportunità li jaħdmu. Jekk nieħu r-riżultat tiegħi personali minn fl-aħħar żewġ elezzjonijiet minkejja li l-Partit Nazzjonalista tilef b'ammont kbir ta' voti u minkejja li f'Għawdex naqqasna d-darbtejn jien fiż-żewġ elezzjonijiet żidt il-voti b'mod sostanzjali, però l-voti tiegħi personali jirriflettu fuq personali biss, ma jirriflettux fuq il-partit u għalija l-importanti u r-riżultat tal-partit u mhux ir-riżultat tiegħi personali. Irridu nagħtu sinjal anke minn dan l-aspett. U diġà spjegajt fuq il-power of incumbency l-importanza li aħna niġġildula minn issa stess biex ma terġax tintuża b'dan il-mod indiskriminat. Irrid insemmi wkoll li meta jien kont responsabbli minn elezzjonijiet tajt l-eżempju tal-Kunsill Lokali ftit ilu minkejja li l-partit kien qed inaqqas f'Malta kollha fejn kont qed nikkontesta jien u sħabi konna qed inżidu l-voti. Semmejt ukoll l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tal-2015, mhux se nerġa' noqgħod nidħol fid-dettall, fejn kellna miri ċari jien kont responsabbli from A to Z ta' dik l-elezzjoni u ġibna r-riżultati li ridna. Jekk inti tkun kap tal-Partit Nazzjonalista, se jkun hemm post għal Simon Busuttil? Bla dubju ta' xejn, Simon Busuttil għandu ħafna xjoffri, Simon Busuttil jirrappreżenta l-integrità u l-onestà f'dan il-partit. Simon Busuttil għamel ġlieda bla preċedent kontra l-korruzzjoni, ġlieda li trid titkompla ara ma jkunx hawn xi ħadd jgħaddilu minn moħħu illi l-Partit Nazzjonalista bija kap se jwaqqaf din il-ġlieda, anzi se nirdoppja
Il-korruzzjoni li kellna fil-pajjiż fl-aħħar snin kienet bla preċedent, korruzzjoni immexxija minn Kastilja u din il-ġlieda għalkemm hemm min jaħseb li r-riżultat tal-elezzjoni dak li kien illegali ġabu illegali mhux hekk ġerom. Dak li kien illegali qabel l-elezzjoni jibqa' illegali wara l-elezzjoni, il-ġlieda li kellna rridu nkomplu nagħmluha. U b'Simon Busuttil li diġà ddikjara li se jibqa' fil-Parlament spalla ta' spalla miegħi bħala kap inkomplu namlu din il-ġlieda fost ix-xogħol ieħor li jrid isir fil-partit, fost ix-xogħol ieħor fost it-temi l-oħra li aħna rridu niddiskutu fil-partit, nieħdu pożizzjoni dwarhom u anke noħorġu policies updated bil-politika tagħna li tkun aġġornata u viżjoni li tkun steps ahead mis-soċjetà. So allura Iva Jerome Simon Busuttil baqalu ħafna xofri lil dan il-partit. Naf jiena ħdimt qrib Simon Busuttil fl-aħħar 4 snin, b'mod partikolari fl-ewwel sentejn u naf kif il-kap tagħna Simon Busuttil ta' l-enerġija kollha tiegħu, ta' saħħtu, ta' dawn is-snin minn ħajtu biex dan il-partit ikun jista' jibda iqum fuq saqajħa. Għamenadu kif inaqat magħna issa inti qed tisma' News Desk analiżi politika live fuq Radio 101 flimkien miegħi Jerome Caruana Cilja, il-mistieden illum huwa Chris Said, kandidat għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Chris, il-ġimgħa li għaddiet organizzajtu laqa għal kafe bejnietkom il-kontestanti, għalfejn din il-laqa u x'sarfet? Jerome, dina kienet esperjenza sabiħa ħafna li tatni sodisfazzjon. L-erba li għaddiet meta qal un-nomini u allura kont naf min huma il-kontestanti l-oħra, jiena kellemt jew ċempilt lil 3 kontestanti l-oħra lil Alex, il-Frank u lil Adrian u stedintom biex il-ġimgħa niltaqgħu għal kafe. Aċċettaw it-tlieta li huma u l-ġimgħa ltqajna għal kafe u hemmhekk iddiskutejna kemm hi importanti din il-kampanja għall-elezzjoni ta' kap għal Partit Nazzjonalista u kemm importanti li l-Partit Nazzjonalista joħroġ minn din l-elezzjoni ta' kap iktar b'saħħtu u mhux biktar feriti. Feriti għandna biżżejjed. Feriti rridu naħdmu biex nagħlquhom. Ma jistax ikun li f'dawn il-ġimgħat jinfetħu iżjed feriti. Il-periklu hemm qiegħed għax din hija elezzjoni. U l-periklu li xi ħadd juża l-Facebook, jew xi ħadd juża s-social media, li xi ħadd juża il-mezzi kollha li jista' juża biex jiftaħ feriti qiegħed hemm. Allura l-appell tiegħi l-ewwel ħaġa minn hawnhekk hu lil dawk kollha li qed isegwuna biex f'din il-kampanja niddiskutu l-idejat, f'din il-kampanja nitkellmu dwar dak li qed nipproponu biex il-partit tagħna jissaħħaħ, biex il-partit tagħna jkun f'pożizzjoni li jerġa' jkun partit li attira l-maġġoranza tal-poplu Malti wawċi, però ejja nevitaw l-attakki personali, ejja nevitaw li niftħu iżjed feriti. Aħna bdejna minn esperjenzi ġerhom f'dan il-partit. Aw esperjenzi li jmorru lura snin, illi minnhom infetħu feriti li sfortunatament uħud minnhom għadhom inixxu d-demm sal-lum. Fi 17 ta' Settembru, jekk ikun hemm iżjed feriti, se jġorrom min ikun kap ġdid u se jibqgħu fuq il-Partit Nazzjonalista. U allura f'dik il-laqa iddiskutejna dan, poġġejt fuq il-mejda dan l-argument flimkien ma' affarijiet oħra li ġabu sħabi. U qbilna Jerome, qbilna sodisfazzjon hemm qiegħed għax qbilna l-erba li aħna li fi 17 ta' Settembru għandu jkun hemm rebbieħ wieħed. Il-Partit Nazzjonalista. Billi noħorġu minn din l-elezzjoni iktar b'saħħitna. Billi minn din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista jkun fetaħ kapitlu ġdid biex tibda ħidma ma taqta' xejn biex flimkien nerġgħu insaħħu lil dan il-partit. U allura s-sodisfazzjon kien l-inizjattiva li ħadd waslet biex ikun hemm dan il-qbil u fil-fatt ħriġna wara press release konġunta fejn qedna illi nemnu li minn din l-elezzjoni rridu noħorġu żjed b'saħħitna u rridu noħorġu lil Partit Nazzjonalista bħala l-uniku rebbieħ minn din l-elezzjoni ta' kap. Irrid infakkar Jerome milli wara din l-elezzjoni għandna numru ta' elezzjonijiet oħra. U allura anke hemm għandna bżonn laqal. Għandna bżonn laqal f'dan il-partit biex f'dawn l-elezzjonijiet it-tesserati tagħna, il-Kunsill Ġenerali, l-Eżekuttiv ikun f'pożizzjoni li jażel l-aħjar nies. U ħa nagħmel dikjarazzjoni oħra Jerome. Jien fiduċjuż fl-istrutturi tal-partit, fiduċjuż fin-nies li jiffurmaw il-Kunsill Ġenerali, fiduċjuż fil-wandi
fiduċja għamja fit-tesserati tagħna fl-eżekuttiv li se jkunu qed jagħmlu l-aħjar għażla kemm bħala kap, kemm bħala viċi kapijiet, kemm bħala segretarju ġenerali u anke fl-uffiċjali l-oħra. Fil-fatt jien nemmen li għandhom ikunu huma, fil-verità l-istatut hekk jgħid, però nemnu wkoll li għandhom ikunu l-istrutturi tagħna, in-nies li qegħdin fl-istrutturi tagħna li jażlu min għandhom ikunu l-viċi kapijiet, is-segretarju ġenerali u l-uffiċjali l-oħra. Għaliex huma qegħdin f'pożizzjoni li jażlu l-aħjar għal dan il-partit u jien nassigurom li jekk inkun kap jien m'għandi l-ebda diffikultà naħdem ma' min ikun mażul minnhom. Jiena l-vantaġġ li għandi li f'dan il-partit qatt ma kont parti minn xi grupp u allura u dejjem kont kapaċi naħdem ma' kulħadd kont fejn kont Ntik eżempju fi meta kont fil-kunsill lokali, kont kapaċi naħdem mal-kunsuliera kollha anke tan-naħa l-oħra, meta kont responsabbli mill-kunsilli lokali, kont kapaċi naħdem mal-kunsilli lokali kollha min rid jaħdem ġenwinità l-lokalità tiegħu sab il-bib tiegħi miftuħ biex jaħdem biex nagħtih l-għodda ir-riżorsi biex ikun jista' jaħdem. Meta kont segretarju ġenerali l-kumitati sezzjonali, d-deputati kollha, min rid jaħdem sab il-bib miftuħ biex ikun jista' jaħdem fl-inizjattivi li kien qed jieħu. Jekk inkun kap tal-partit, ekser nerġa' nagħmel. Se nkun qed naħdem ma' kull min għandu l-interess ta' dan il-partit u tal-pajjiż tagħna u jrid l-ewwel li jpoġġi l-interess tal-partit u tal-pajjiż tagħna l-ewwel qabel kollox, hemmhekk se jsib lili biex naħdem miegħu. Il-ħin letteralment tar l-aħħar mistoqsija, Chris, fiduċjuż li tirbaħ din l-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista imbagħad l-elezzjoni ġenerali. Ġerom, jiena qed nidħol għal din l-elezzjoni biex niġi magħżul kap. Ovvjament, hija x-xewqa tiegħi, għandi l-esperjenza, l-enerġija u d-determinazzjoni kollha biex nidħol għall-isfidi. 4 snin ilu ma bżajtx nidħol għall-isfida ta' segretarju ġenerali, ma kienx hemm kju, anzi jien biss tfajt in-nomina dakinhar. Illum qed nofri s-servizz tiegħi għall-ogħla kariga f'dan il-partit. Mhix avventura din, Ġerom, diffieri naf ċert li mhix avventura, mhijiex xi ħaġa ta' ċajt, hija xi ħaġa b'responsabilità kbira, speċjalment fiċ-ċirkostanzi li jinsab fihom il-partit, però l-isfidi ma jbeżżawnix, anzi l-isfidi nidħlilhom bir-ras, l-isfidi qegħdin hemm biex nelbuhom u iva dieħel għal din l-elezzjoni biex jekk jien ningħata l-fiduċja nidħol għal dawn l-isfidi mill-ewwel. U kif spjegajt Ġerom nibda naħdem fuq it-tajjeb li għandu dal-partit u nsaħħu, in-nies ġenwin intihom l-ispazju biex jaħdmu, il-maġġoranza enormi tal-nies li f'dal partit huma nies ġenwini, min-naħa l-oħra nibda nindirizza il-problemi, nibda nindirizza d-difetti. Dan irid iwassalna iva Ġerom biex inħarsu lejn l-elezzjoni ġenerali. U iva jien fiduċjuż li knimxu fuq is-suġġeriment fuq il-proposti li f'dan il-programm kelli l-okkażjoni li nsemmi uħud minnhom hemm ħafna proposti oħra li diġà għamilt u se nkun qed nagħmel fil-ġimgħat li ġejjin jekk nimxu f'dik id-direzzjoni, jekk inġibu lil kulħadd flimkien, jekk inġibu laqda f'dan il-partit, jekk jirnexxielna li kulħadd jagħti s-sem tiegħu kulħadd fin-niċċa tiegħu, m'għandix dubju li dal-partit se jissaħħaħ, m'għandix dubju li dal-partit se jmur għall-elezzjoni tal-2017 diġà organizzat, diġà f'pożizzjoni li nittestjaw fejn qegħdin, biex imbagħad minn hemm il-qudiem wara dawk l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Malta u għawdex kollu, nkunu f'pożizzjoni li nibdew inħarsu lejn l-elezzjoni ġenerali, nirranġaw dak li jkun fadlilna nirranġaw biex immorru għall-elezzjoni ġenerali b'fiduċja li nirbħuha. Ġerom, ir-rota terġa' ddur. F'kollox, anke fil-politika, aħna rridu nkunu preparati u naħdmu biex inġalu għad-dur iktar malajr. M'għandix dubju li jekk nimxu fuq dawn il-proposti li qed nagħmel u oħrajn li se nkun qed nagħmel, se nkunu qed naħdmu flimkien, se nkunu qed nissaħħu u meta naħdmu flimkien u nissaħħu se nkunu f'pożizzjoni li nirbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Li kieku m'għandix fiduċja li nistgħu nirbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss minix qiegħed hawn bħala wieħed mill-kandidati għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Grazzi lilek Chris Said ukoll li ġejt hawnhekk u ġibt tal-mistoqsijiet illi ħejjejna. Infakkar li l-mistieden ta' għada se jkun Alex Perici Kalaxxone. Dak kollox għallum jien Ġerom Karwana Ċilja insellmilkom. Il-lejla tajba.